nota mużikali l-Adam ta' fit-twaqif tagħha fl 1860 Però jider li kienet diġà teżisti banda hawnhekk fil-lokal tar-rabat pjuttost qabel dawn is-snin, però uffiċjalment aħna narfu l-1860 bħala tal-banda. Minn dak iż-żmien sal-lum sew ngħidu li għaddew 154 sena u dil banda baqgħet tiffunzjona u tikber fil-lat mużikali u dak kulturali u anka soċjali fil-lokal. L-istorja tal-banda l-Adam Ufd-dġajet, ija twila, ija 150 sena u fuqom. Għaddew diversi aspetti l-kem kienu interessanti għal-banda fostom fil-bidu ta' s-snin ta' t-wakiftax għal-banda kienet għamlet uniformi li illu matanna il-beritta minn dil-uniformi kienet s-sariet fil-1962. Kennaw koll ġajt importanti li s-seħħu fil-strat għal-banda fostom perżempju fil-1995 il-banda marret id dok għu għarreġġu Kalabria. Daw kisni nifim li kienet daċħi diffiċ li biex il-banda s-sifer, pero nsibu l-banda marret id-doġġa għarreġġu Kalabria. Komple għaddew s-snin il-banda komplet t tigber u t-zvolġi għaktar f'dak li ju element mużikali. Insibu per eżempju ġrajiet bħal mi kienet l-istrumentatura l-ġdida tal-banda f'1950. Meta nxtraw s, s strumenti ġodda għal-banda pjuttost, Kienet fl-1950. Fl-1951 il-banda xrat dan il-gażin li ninsabu fih hawnhekk illum palazzo ċara. Dan inġara fl-1950 bi-ħabbrik tas-soċji kollha tal-għaqda kien sagrifiċċju kbir u llum napprezzaw li dal-palazz huwa nistgħu ngħidu hekk huwa ġawra tal-laqda tagħna. Il-drajiet tal-banda komplewha għaddejjin fosthom kien hemm l-1963 fejn il saret l-inkuronazzjoni tal-Festa ta' San Giuseppe. U għamnek referenza, l banda twaqfet biex komplit kabbar il-Festa San Giuseppe li n niċċelebraw fit 16 ta' marzu ta' kull sena u tkun organizzata mill-Arċi Konfraternità ta' San Giuseppe. Flimkien u koll mal-ġemal kbira li tkunu u l-istess mill-Arċi konfraterni ta' San Giuseppe li għahna u koll natu sem importanti fil-proċessjon tal-ġemal kbira. L-istoria tal-banda kompletaddeja fil-snin 80, fil-bita snin 80, fil bita 80 il banda rebħet konkors tal-banet. Kien l ewwel konkors li sarra u Malta tal-banet u ġejna il-klassifikati fl ewwel post u inna tajna ta' l ewwel banda tal-Republika ġdan kien sar fl okkażjoni tal-Festi tal-Republika ta' Malta. Il-ġajjiet komplew fl-2000, per eżempju, morna ndoqqu fl-artim fis sena tal-ġublew. Għamilna pellegrinaċ ġewa Nazaret, Betlem u Kaġorġu Salem. U fl-elf fl-2010 iċċelebrajna bil-kbir il-150 sena ta' twaqqif ta' dil-banda li kienet l-ewwel banda li kienu ġewwa r-rabat. Saru festi kbar matul is-sena kollha li kienu impenjati ħafna għal banda. Kif qed intaraw dan il-palazz huwa rikk ukoll f'dak li huma affarijiet li jizajnuħ, għanna diversi xogħlijiet ta' fil-fiswali il għandna u diversi bandalori bil-rakmati bid-deb. Unistaw li dal-palazz u għazis ħafna għalina il-membri ta' din l-aqda u l-ġuzeppini kolla rabti. l sena l-bandi l-għadam li tħosjem fil-festa ta' San Giuseppe. L-ewel servizz għessaċ u għal konċert ġenerali, għan jisirna l-sibt 15 ta' marzu, fejn wara l-funzjoni fil-knisja, neħtlu l-kazin l-bandisti tal-post, peress li d-sena manni marġi ġodda, fil-bar, u ndoq u l-marċi

Iġri biex unbati għedu e għam għoddim San Giuseppe, għandu u l-nijiet tradizjonali l-nota San Giuseppe, l-nota Marċ, l-nota Skopardi, l dawk l-nijiet. Unbati il-servizzi marġuri tal-festa tal-banda tana jibdew propju nar l-axar ta' tridu fi 17 ta' marzu, fejn wara l-axar għara l-funzjoni fil-knisa, għara l-axar tridu, nibdew marċ. nofs minn taħt l-ark. U dan id-dur ma t ma' ta' madwar il-santwarju nispicċaw jisu għal daġun ufs. Un bat lejlet il-festa, marċ iħor l-induru naqlbu fuq boħra li l-altri il-gbira, marċ ta' lejlietu, u, -d -d -ba, lej -l -l -u un bat perru għand id-darba ħajkonna konna il-banda belent li l-ħar jisu sija sija u tal-marċin kunu nizli għara xurxin. Unbat jom il-festa, ma jom fil ħodu nibdew bil-fit nofs, Nkunu bil-bandisti tal-lokal nil-għaw il-kapitlu Natropolitan li jieġi għawnek biex għaddis il-qoddisa pontifikali. Unbat il-marċ ta' s-sija. Il-marċ, għana ma namlux marċ ta' fil ħodu għana għeddu l-marċ ta' s-sija, xibda fil-sija, sal-ħamsa il-marċ tal-briju. Umbat ovvjament fil-ħamsa jintemmu l-impenji tal-banda fil-festa tagħna. Din is-sena wkoll se jkun qed naqdu mal-banda ħames bandisti ġodda, mill Spiteri, Jessica Fenek, Maria Giovanna Galia, Karolajn Xikluna bil u met Nappa bil-kronetta. Jiena nappella wkoll l-allievi oħrajn ikompli jistudjaw u oħrajn li għadhom qatt ma bdew jistudjaw il-mużika biex jinaqdu mal laqda tagħna jibdew jistudjaw il-mużika fil-waqt li nappella u koll il-dawk il-ġuzeppini, rabtin u maltin li joġobom jiġi naqdu maħna u fdawn il jim ta' festi. Festi li huma partikolari, kolħat jiet San Giuseppe tar Rabat, 13 marzu, ta' jikun tem sabieħ, għawnek nukum mifqoħ bin nis, jalla njiħdu pjaċir fl-imkien, u minn jiġi jgħawdu l-festa maħna jħu pjaċir u koll. Nawgurra l-festa t-tajba l-kolħat.